L-ewwel edizzjonijiet ta' dak li llum nafuh bħala l-Konkors Kanzunetta Indipendenza kienu jsiru fi stabbiliment il-Busket fis-snin 70 u kien jissejjaħ is-Singers Festival. F'dawn l-ewwel edizzjonijiet il-kantanti kienu jinterpretaw kanzunetti popolari tal-mument b'lingwi differenti. Fl-1983 imbagħad il-festival biddel ismu l-Konkors Kanzunetta Indipendenza. Dik is-sena l-Konkors intrebaħ minn Joe Nawdi bil-kanzunetta Nibqgħu Nożżuh Malti. Mill-1983 il-Konkors beda jittella fl-Arena tal-Indipendenza fil-Furjana fejn baqa' jsir sal-1985. Fl-1986 u 87 imbagħad dan sar f'Taqali. Wara waqfa ta' 10 snin bejn l-1987 u l-1997, il-festival reġa' beda jsir bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festi tal-Indipendenza fuq il-Fossos tal-Furjana, b'xi eċċezzjonijiet fejn sar f'lokalitajiet oħra fosthom fit-Teatru l-Antik u anke fid-Dar Ċentrali fejn se jkun qed isir ukoll din is-sena. Minn dakinhar l-hawn dan il-festival kompla jżid fil-popolarità u kien ukoll ta' pjattaforma għal kantanti popolari li wħud minnhom saħansitra rebħu l-Konkors. Fosthom din li rebħet fl-2001. Is-sena ta' wara l-Osko mbagħad irrappreżentat il-Malta fil-Eurovision Song Contest permezz tad-diska Seventh Wonder. Kantanti oħra prominenti li rebħu l-Konkors inkludu lil Miriam Christine li rebħitu fl-1998, Claudette Patch li rebħitu s-sena ta' wara, Lawrence Gray fl-2002 u Roger Tirazzona ma' Nadina Ksisa fl-2003. Inħarsu l-qudiem lejn rebbija ġdida. Eleanor Kassar rebħet il-Konkors fl-2005 biex is-sena ta' wara rebħitu Claudia Faniello bid-diska Ma Nafx. Fl-2007 Ivan u Kaja rebħu permezz ta' Dan hu l-Mument. Ismijiet oħra rinomati li pparteċipaw u rebħu l-Konkors kienu Amber Bondin, Mike Spiteri, Deborah C. u Fabrizio Faniello. Dan il-Konkors din is-sena se jinqasam f'żewġ serati, waħda juniors u l-oħra seniors li tnejn li huma jixxandru live fuq Net Television u li għalihom hemm ukoll it-Televoting Award. Il-Konkors se jsir fit-18 u 19 ta' Settembru u l-applikazzjonijiet għal dawk kollha interessati għadhom miftuħin. Kull min jixtieq japplika jista' jiġbor applikazzjoni mir-Reception ta' Media and Communications tal-Pjetà sa nhar it-30 ta' Wissu.